ġdida ta' kif ikunu notifikati persuni li għandhom jidhru quddiem il-qorti waslet għal iktar effiċjenza u inqas differimenti. Kienet l-awla tal-Maġistrat Francesco De Pasquale li ntużat għal dan il-proġett pilota. Proġett li kellu fiċ-ċentru tiegħu l-użu aħjar tat-teknoloġija tal-informatika u sistema ġdida kif ikunu marfa x-xhieda, dan billi n-notifika tintbagħat posta reġistrata. Biktar nies jitilgħu meta msejħa l-qorti, ir-rata ta' differiment f'din l-awla niżlet minn 35% għal 15.5%. Il-pilot project kien hemm suċċess ta' notifika li jfisser illi l-imputat illi meta jiġi majjat quddiem il-qorti qed jinstab u qed issir il-kawża tiegħu mhux tiġi diferita. U bekk naħsbu illi nistgħu issa immexxu dan il-proġett pilota għat-tieni awla, dak tal-familja. Fil-fatt issa se tkun l-awla tal-Maġistrat intnivella fil-Qorti tal-Familja li se tibda tadotta sistema simili. Il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici spjega kif minn Settembru fl-awla tal-Maġistrat De Pasquale nstemaw 861 każ, minnhom ingħalqu 666 każ. Bonnici kompla jispjega kif fil-Qorti tal-Familja hemm ħafna sitwazzjonijiet fejn l-imputati ma jkunux notifikati jew għal minn hekk ma jitilgħux il-qorti. Għaldaqstant permezz ta' sistema guilty no-show dawk li ma jitilgħux il-qorti għal raġuni mhux ġustifikata, il-ġudikant ikollu dritt li jagħti sentenza mingħajr iż-żewġ partijiet preżenti. Din is-sistema se tintuża biss f'każijiet żgħar bħal nuqqas ta' manteniment u aċċess. Il-Ministru Owen Bonnici qal li jistenna li l-Oppożizzjoni taqbel ma' din l-emenda. Kulla darba aħna ġibna dil-effiċenza u dan is-suċċess, irridu niġu f'sitwazzjoni li jekk persuna jkun ġie notifikat, jiġifieri ingħata l-karti, però dax kapriċċjożament għax jidhirlu li jista' jagħmel li jrid ma jitlax għall-qorti, il-maġistrat ikollu dritt jibqa' għaddej u jagħti s-sentenza. U bekk nkunu nistgħu nevitaw dewmien fil-qrati u nevitaw ukoll il-possibilità li ħafna xhieda jitilgħu għal xejn għax